MCAST Teens, 37 kors differenti immirati għall-adoloxxenti. Stephen Vella, li huwa nkarigat minn MCAST Teens, fissrinna l-ħsieb wara twelid ta' dan il-programm edukattiv. L-idea waraja kienet naturalment biex noffru l-possibilità liż-żgħażagħ li matul is-sajf ħafna drabi ma tantx ikollhom forsi xi jagħmlu u għalhekk ikunu jistgħu jidħlu ħanajtek fl-era ta' edukazzjoni vokazzjonali u iduqu ftit minn dak li jsir forsi adapitada meta jkunu jistgħu japplikaw biex jidħlu għal xi kors partikolari li qed jiġi offrut min-naħa tal-MCAST. Il-korsijiet ivarjaw mill-fotografija għal kosmetika u ferm iżjed. Għażla wiesa ta' korsijiet li żgur ħadd attira għadd żgħażagħ. Korsijiet li ġejjin mill-erja tal-agri fejn għandek dog grooming jew inkella il-mod kif tista' tieħu ħsieb il-ġnien tiegħek. Areas oħrajn li huma interessanti huma l-areas tal-engineering fejn għandek welding jew inkella għandek robotics jew electronics jew electrical engineering fejn inti naturalment tidħol f'aspettattivi ta' kif tagħmel ftit modi sempliċi qed ngħiduha kif inhi fuq elettriku. Fil-maġġoranza tagħhom il-korsijiet se jsiru filgħodu iżda f'postijiet varji. Uħud fil-kampus ewlieni tal-MCAST Fraħal Ġdid, oħrajn fl-Istitut tal-Kreattività fil-Mosta, fl-Agri f'Ħalluqa u anke fl-MCAST f'Għawdex. Għal dawn il-korsijiet m'hemm bżonn l-ebda prekwiżiti, ħlief l-inizjattiva sabiex l-adoloxxenti fuq kollox jieħdu pjaċir. Naturalment ħanħarsu lejn il-possibilità li kemm jista' jkun dawn ikunu aħna semmejnihom bħala summer fun courses li wieħed jiġi hawnhekk vera jitgħallem, imma kemm jista' jkun ukoll qed jingħaqad ma' ħadd ieħor, qed jagħmel ħbieb ġodda, qed jara l-interessi tiegħu li qegħdin isiru iktar wiesa minħabba li qed jitkellem ma' ħadd ieħor, forsi jieħu dak l-informazzjoni mingħand l-experts stess, forsi kellu xi nuqqasijiet qabel biex isir jafhom, m'għandu bżonn ikollu xejn. Inizjattiva li wieħed jidħol għaliha u naturalment jieħu pjaċir waqt li qed jagħmelhom. Dawk imħajra jistgħu japplikaw sas-16 ta' Ġunju billi jaċċessaw is-sit shortcourses.mcast.edu.mt.